Inselmulkom. Illum konna kostretti li namlu tibdil fil-programmi tagħna. Dan qed isir peress li qed isiru interruzzjonijiet fuq l-istazzjon MTV Studiorama. Irnexxinna nsibu li dawn l-interruzzjonijiet ġejjin minn Malta b'xi apparat tekniku billi jintbagħat sinjal direttament fuq dak li joħroġ mill-istazzjon MTV Studiorama. Il-bieraħ waqt il-mass meeting tal-Partit Nazzjonalista li sar ġewwa l-Imsida, Edi Fenikadami tkellem dwar ir-reazzjoni ta' Mintoff għax-xandiriet li jwasslu l-vuċi tal-Partit Nazzjonalista minn Sqallija. Nitlob ir-reġija turina din is-silta. Ora rexxejna inxandru minn Sqallija u qabdu paniku u jiena naf għax għandna ħbieb. Jiena naf għax għandna ħbieb illi meta beda jismgħu ix-xandiriet bir-radju qabdu ġinn u satarat l-għajnuna tal-missjoni militari Taljana biex tagħtih apparati biex ikun jista' jiġġemmjanna ir-radju tagħna. Imma l-Gvern Taljan huwa Gvern demokratiku u baqa' wiċċu u ma jruħ. Trasmissjonijiet ta' television minn Sqallija. U jiena naf illi ġew avviċinati xi wħud li għandhom stazzjonijiet ta' television Sqallija u talbuhom biex jippruvaw jiġġammjaw it-television li qed ixandar programmi favur tagħna minn Sqallija. Avviċinaw hemmhekk baqa' veru f'tiġranet ma nafx se jiġri. Imma jekk jirnexxielu tkun l-ikbar prova li beda minna il-kira ma kellna il-korrazzjoni infakkjana. Kliem il-lider nazzjonalista diġà huwa sinifikattiv biżżejjed dwar din l-azzjoni viljakka u ġifa. Tikkonferma li mhux veru għandna libertà tal-espressjoni f'pajjiżna. Min-naħa tagħna ser inkomplu bil-ħidma u bil-lotta tagħna favur id-dritt li nesprimu u nsemmu leħinna li jwassal il-vuċi u l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista. Dan huwa l-partit li qed jagħmel ħiltu biex ixandar twemminu mibni fuq il-prinċipji tal-libertà u tad-demokrazija.